Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Alfred Spiteri. Illum il-Knisja tiċċelebra s-solennità tal-Apostli San Pietru u San Pawl. Jew nitolbu biex aħna l-koll narfu nilqgħu fil-ħajja tagħna ta' kuljum lil Kristu. Għax hu Kristu li jqaddisna u Kristu li jibdilna. Dawn is-sibiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti timlina b'ferħ qaddejs f'dan il-jum ta' festa solenni fġieħ l-Apostli San Pietru u San Pawl. Għamel li l-Knisja tiegħek timxi dejjem fuq it-twissijiet tagħhom biex kif bihom int qed fina s-sisien tar-reliġjon bi bnejk Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Għal-ħabta ta' dak iż-żmien, is-Sultan Erodi med idu fuq xi wħud mill-Knisja biex jaħqarhom. Huwa qabad lil Ġagbu u Ġwanni u qatalu rasu. Imbagħad meta ra li dan oġob lil-Lut, qabad lil Pietru wkoll. Dan kien fi żmien il-festa tal-Għażmi. Meta arrestawh u tefaħ il-ħabs, bagħat 4 gruppi ta' 4 soldati kull wieħed biex joqogħdu għassa miegħu. Bil-ħsieb li wara lejt iresqu quddiem il-poplu. Pietru mela kien arrestat fil-ħabs. Fl-istess ħin il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla għalih bil-ħerqa. Fil-lejl stess ta' qabel ma Erodi kellu joħroġ lil Pietru, dan kien rieqed bejn żewġ soldati marbut b'żewġ ktajjen u kien hemm massa oħra mal-bieb tal-ħabs. F'daqqa waħda der anġlu tal-mulej u dawl idda mal-kamra. L-anġlu ta' daqqa lil Pietru fuq ġenbu, qajmu u qallu, qum malajr, u l-ktajjen waqgħu minn ma' idejh. Imbagħad l-anġlu qallu, tħażżem u ilbes il-qorq, u Pietru hekk għamel, u raġa' qallu, dawwar il-mantar miegħek u ejja warajja. Pietru ħareġ u mar warah bla ma ntebaħ li dak li kien qiegħed jiġri permezz tal-anġlu kien veru. Stħajjel li kienet xi viżjoni. Għaddew l-ewwel għassa u t-tieni wkoll u waslu ħdejn il-bieb tal-ħadid li kien jagħti għall-belt u dan infetaħ waħdu. Ħarġu u mxew triq flimkien meta f'daqqa waħda l-anġlu telaq minn ħdejh. Imbagħad Pietru ġie ftiegħu u qal, issa naf tassew li l-mulej bat l-anġlu tiegħu u ħelisni minit Erodi u minn dak kollu li l-Lut kienu qegħdin jistennew li jsir. Il-kelma tal-mulej.
L-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. L-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. Kull ħin imbirek il-mulej, tifħiru dejjem f'ommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. L-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jinfittiex il-mulej u weġibni, minn kull biża tiegħi ħelesni. L-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. Ħarsu leħu jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. L-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. L-anġlu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħini l-bniedem li jistkenn fih. L-anġlu tal-mulej jeħles lil min jibża mill-mulej. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostolu lil Timotju. Għażiż, ngħid għalija demmi ġam xerret b'sakrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Taqabadt it-taqbida it-tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfuwa għalija il-kuruna tal-ġustizzja li bija f'dak il-jum ħallasni il-mulej li mħallef ġust. U mhux li biss, imma wkoll il dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk, jien sfajt meħlus minn ħalq liljun. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Inti Pietru u fuq din il-ġebla jiena nibni l-Knisja tiegħi u l-bibien tal-infern ma jelbujiex. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarea ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: Min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? U huma weġbuh: xi Jeħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom, min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż xmum Pietru u qallu: Inti il-Messija bin Alla il-ħaj. U Ġesu wieġbu u qallu: Ħini jient xmun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li jew fis-smewwiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbujiex. Jien natik l-infitaħ tas-saltna tas-smewwiet u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Il-festa tal-lum eżies namluha il-dawn iż-żewġ martri tal-Knisja Pietru u Pawlu li ma mitux flimkien, imma nagħmluhom f'ġurnata waħda. Għaliex
fil-predikazzjoni ta' dawn iż-żewġ apostli tidher kif il-kelma ta' Alla trid twassal lil kulħadd. Alla irid juri l-imħabbtu lil kull bniedem. U titwassal bi bnedmin dgħajfa. Jekk tirriflettu ftit fuq il-personaġġ ta' Pietru u ta' Pawlu, it-tnejn li huma ċaħdu lil mulej fil-mument li waslet il-mument tal-prova. Pietru anke hawnhekk dan il-passaġġ li qrajna meta hu jistqarru jarfu u jgħidlu inti liben ta' Alla l-ħaj għal dik il-mistoqsija li Ġesu jagħmel lid-dixxiepli, imma jien min jien għalik? Hija mistoqsija li qed jagħmilha lili u lilek. Imma jekk inkomplu naqraw il-versi ta' wara, meta Ġesu jibda jitkellem mill-mewt tiegħu, mill-passjoni tiegħu, Pietru nnifsu stess jgħidlu ma jkun qatt li seħdan. U Ġesu jgħidlu itlaq minn qudiemi, warrab u oqgħod int warajja. Tkunx int ġebla ta' tfixkil. Il-koll nafu kif fil-mument imbagħad tal-passjoni Pietru wkoll għal 3 darbiet jiġħdu u jgħid li l-Kristu ma jafux. Dak l-istess jistqar li dak hu liben Alla. L-istess Pawlu. Jekk taqraw l-ittri tiegħu il-kitbiet tiegħu f'diversi jittri huwa jistqar il-fraġilitajiet tiegħu. Fost l-oħrajn huwa juża kelma qawwija u jgħid jien ma jistħoqlix nissejjaħ dixxieplu tal-mulej għax jien kont li niġri nippersegwitah fl-insara. Saħansitru stess jgħid jien kont bniedem midej. Ejjew nagħmlu din il-mistoqsija illum f'din il-festa ta' dawn iż-żewġ qaddisin. U aħna wkoll nidħlu fina nfusna u nagħmlu din il-mistoqsija lilna nfusna u ngħid imma jien min jien. Jien kif qed ngħix il-ħajja tiegħi. Ejjew ma nistħux narfu il-fraġilità tagħna, id-dnub tagħna. Ejjew ma nakkużawx aktar lill-oħrajn imma nipponta ftit subajja lejja nnifsi. Imma dan mhux biex nikkundanna, biex imbagħad nagħmel bħal Pietru u Pawlu li jimpoġġi l-fraġilità tiegħi f'idejn il-mulej. Kemm sabiħa dik is-sentenza ta' San Pawl meta jgħid imma jien dak li jien bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla li ma safax fix-xejn għalija. Drabi oħra l-Apostlu Pawlu jistqar u l-grazzja ta' Alla ma sfax fix-xejn. Iveżies. F'dawn iż-żewġ bnedmin dgħajfa naraw il-kobor tal-imħabba ta' Alla kif tibdel u tqawwi lill-bniedem. Min għalfejn taqta' qalbek. Ejjew aħna wkoll impoġġu ħajjitna taħt il-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla. Ejjew aħna wkoll nitolbu lil Alla jimliena bil-grazzja tiegħu, bil-maħfra tiegħu, bil-ħnina tiegħu. Ejjew inħallu l-imħabba ta' Alla tibdilna u tmexxina. Kun infaħħar Ġesu Kristu.
nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel żmewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U għal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, u fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fom il-profeti, fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma minn l-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tieżies fil-waqt li niċċelebraw l-Apostli Pietru u Pawlu li fuqhom Kristu waqqa fil-Knisja tiegħu, ejjew nitolbu lill-Alla għal poplu qaddis tiegħu u ngħidu flimkien: Iqaf Mulej mal-Knisja tiegħek, iqaf Mulej mal-Knisja tiegħek. Għall-Papa u l-Isfijiet kollha, kif ukoll għas-saċerdoti u l-insara kollha, biex bid-don tal-Ispirtu huma jgħixu fedalment is-sejħa tagħhom nitolbu. Għal-ħutna l-insara li qegħdin nisofru tant persekuzzjonijiet minħabba l-Evanġelju biex jibqgħu sħaħ fil-fedeltà tagħhom lejn Kristu nitolbu. Għal-mexxejja tan-nazzjonijiet biex huma wkoll li ħabirku għall-paċi u r-rispett lejn kull bniedem nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk Mulej biex tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna, ħares lil poplu tiegħek u għat-talb tal-Apostli San Pietru u San Pawl, għati l-fedeltà lejn il-Vanġelu u l-kuraġġ biex inxandru spirtu ta' għaqda fost kulħadd li nemmnu fi Kristu. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel Mulej li jittalb tal-Apostli San Pietru u San Pawl iwassal quddiemek dawn l-offerti li aħna ġibna biex nikkonsagrawhom lill-ismek u bl-istess talb ikollna l-għajnuna biex niċċelebraw dan is-sagrifiċċju bħala għaddejja fidili tiegħek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom.
nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax jien toġbok timlina bil-ferħ bl-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl. Pietru il-mexxej ewlieni fl-istqarrija tal-fidi, Pawlu li mgħallem għaref fit-tifsir tagħha. Wieħed waqqaf il-Knisja tal-bidu mill-fdal ta' Iżrael li ieħor xerret il-erf tiegħu fost il-ġnus u mexxihom lejn il-fidi li għalija sejjaħtilhom. Hekk flimkien kull wieħed skont il-pjan tiegħu ġemgħu familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sa fir-rebħ tal-martirju u fil-ġieħ li d-dinja tagħtihom. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wittaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu riben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritient kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna
bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jent trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Issa li ħadna qawwa ġdida b'dan is-sagrament, nitolbuk mulej li ngħaddu ħajjitna fil-Knisja hekk li nitwettqu dejjem fl-imħabba u nżommu sħiħ qalb waħda u ruħ waħda bejnietna maqudin fil-qsim tal-ħobs u t-tagħlim tal-Apostli. Bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.